Il-bidu ta' jum l-om imur lura għall-1914 meta l-President tal-Istati Uniti tal-Amerika Woodrow Wilson kien iddikjara li kull tieni ħadd ta' Mejju għandu jkun festa fejn ikunu ċċelebrati l-ommijiet kollha. Qabel dan kienet l-Amerikana Anna Jarvis li ħarġet bl-idea li toħloq din it-tifkira. Jarvis li kienet ilha taħdem favur iż-żgħir u l-batut inkluż fil-Gwerra Ċivili Amerikana iddeċidiet li wara l-mewt ta' omma fl-1905 tibda tfakkar il-memorja tagħha waqt li appellat lil kulħadd biex jiċċelebra is-sem tal-omm fil-ħajja tal-familja u s-soċjetà bħala figura ta' mħabba, dedikazzjoni u sagrifiċċji. Fl-1908 bl-enerġija u d-determinazzjoni tagħha Jarvis organizzat l-ewwel attività uffiċjali ta' jum l-omm fi knisja fi Grafton f'West Virginia, ġrajja li baqgħet titqies bħala l-bidu tal-moviment favur it-tali ċelebrazzjoni. 4 snin wara, fl-1912, Jarvis waqfet il-Mother's Day International Association biex tħares li din il-ġurnata tkun osservata u fl-istess waqt tipproteġi l-intenzjoni oriġinali tagħha. Madankollu, kif jum l-omm beda kull ma jmur iżjed fil-popolarità u partikolarment aktar kummerċjali fejn negozji bdew jagħmlu profitti kbar mill-bejgħ tal-fjuri, il-kartolini u rigali fost l-oħrajn, Jarvis beda jiddispjaċiha minn dak li kienet ħolqot. Realizzat li jum l-omm ma baqax jirrifletti iżjed l-iskop ewlieni tiegħu kif ħolmitu hi. Hija saħansitra bdiet kampanja oħra din id-darba biex dan il-jum ma jibqax jiġi ċelebrat u qattat l-aħħar snin ta' ħajjitha tiġġieled għal dan il-għan il-ġdid, ovvjament ma rnexxilix. Madankollu li limm il-fjuri u rigali l-oħrajn, il-legat ta' Anna Jarvis jibqa' wieħed b'saħħtu għax kif jixraq l-imħabba u l-importanza unika ta' kull omm għandhom jiġu ċċelebrati kull ħin u kull mument tul is-sena kollha.